Id-deċiżjonijiet jibsa noħodhom u se nibqa' noħodhom. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela meta indirizza attività politika fl-Imġar Għawdex bit-tema Nġeddu Malta pajjiżna. Fil-fatt il-Prim Ministru tkellem dwar kif il-fiduċja għandha sservi ta' għodda għall-bidla. Dr. Bela elenka wkoll għal numru ta' standards li daħħal Gvern Laburista stess, għal kontrarju ta' meta l-Partit Nazzjonalista kien fil-Gvern fejn il-persuni fih danu kienu insindikabbli. Il-mexxej Laburista qal kif irid ikompli saħħaħ l-impenn fil-waqt li l-fiduċja trid tisseddaq anke f'kuntest ta' oppożizzjoni medija fil-partiġjaniżmu. Dak l-aċċa rebħa, dak l-impenn għax-xogħol, dik il-grinta, dik l-enerġija, irrid nara tkompli tissaħħaħ fina għaliex aħna rridu u se nerġgħu nkunu rebbieħa bis-saħħa. Dak il-ġid kollu li wettaqna u dak il-ġid kollu li għat irridu wettqu għal dan il-pajjiż ma se nħallu l-lebda oppożizzjoni dilettanteska tipperikolaħ. Żied jgħid kif kien Gvern Laburista li jintroduċa sistemi ġodda u wibsa ta' governanza li jaħsbu għal sitwazzjonijiet differenti. Il-Prim Ministru semma wkoll kif dan il-budget kien l-aktar budget b'saħħtu minkejja li għadna f'nofs il-leġislatura hekk kif kien il-budget li premja l-bżulija b'inqas taxxi. L-aktar budget b'saħħtu li qatt kellna u dan meta għadna f'nofs il-leġislatura. Ejdu li intom jekk aħna il-kelma tagħna żammejniex magħkom, ejdu li intom il-pensjonanti jekk żidnikomx kif wednikom anzi aktar. Ejdu li intom il-familji jekk quddiem il-pressjonijiet internazzjonali konniex u għadniex magħkom nappoġġjawkom biskemi u għajnuniet. Ejdu li intom il-familji li għandkom persuni b'diżabilità jekk daħħalniex miżuri sodi biex nagħtu dinjità lill-familji tagħkom u lill-uliedkom. Ejdu li intom il-ħaddiema biżla jekk għamilni sforz qawwi biex dik il-bżulija nippremjawha b'inqas taxxi u biżjed opportunitajiet.